Mario De Marco kien qal li l-proġett ta' tisbieħ tal-Promenade ta' San Pawl il-Baħar kellu jitlesta s'April li għadda, iżda sal-lum għadu ma tlestix. Dan kollu qed joħloq inkonvenjent kemm għar-residenti ta' San Pawl il-Baħar u anke għat-turisti. Il-Kunsilliera u l-Kumitat Laburista ta' San Pawl il-Baħar qalu li dan huwa inaċċettabbli li matul ix-xhur tas-sajf f'żona turistika daqstant popolari jibqgħu isiru xogħlijiet ta' kostruzzjoni. Disappuntati ħafna għaliex dan il-proġett kellu jitlesta propjament f'April li għadda. Meta staqsejna f'April għaliex għadu mhux lest, għalunna li għandu jitlesta f'Ġunju. Llum li qegħdin awwissu dan kif qed taraw intom il-xogħlijiet għadhom għaddejjin u għadu mhux lest. L-appell tagħna huwa biex mara kemm jista' jkun minnu l-awtoriti konċernati jħaffu kemm jista' jkun il-proċess tax-xogħol ħalli jitlesta mill-aktar fis possibbli. Nappellaw anke l-Kunsill Lokali aħna hawnhekk biex kemm jista' jkun jagħmel pressjoni. Nistgħu nsaqsu aħna xi xtib ta' pressjoni qed jagħmel il-Kunsill Lokali fuq l-awtoriti konċernati. Dawn ix-xogħlijiet baqgħu għaddejjin xorta waħda minkejja li l-Prim Ministru kien qal li bejn Ġunju u Settembru m'għandhomx isiru xogħlijiet fuq postijiet turistiċi. Għatta residenti li tkellmu ma' One News ikkritikaw ukoll xogħol ta' ristruttural li sar fuq il-mol tal-Melqa f'San Pawl il-Baħar. Xogħol li ġie deskritt bħala sabiħ minn barra u immermer minn ġewwa. Fl-istess lokalità l-parkeġġ mistenni jibqa' problema kbira wara li l-Promenade ħaqat ta' spazji li ma ġewx sostitwit imkien. Saħansitra post li qabel kien jintuża bħala parkeġġ issa ġie mblukkat bil-ġebel li ma ntużax fil-proġett. Is-sidien tan-negozji f'San Pawl il-Baħar ilhom 15-il sena jistennew li jinfetaħ parkeġġ pubbliku. Il-problema hija l-parking. Il-parking, speċjalment ir-restaurants ta' din l-inħawi ta' San Pawl il-Baħar qed jiffaċċjaw problemi kbar. Għandna l-aqwa restaurants ta' Malta hawnhekk qed jiġu n-nies jibqgħu għaddejjin għax ma jsibux jipparkjaw. Qed nipproponu din il-biċċa ta' wara biex tiġi klerjata aw karrijiet u dajes li l-om żmien twil at least jiġu organizzati fejn bniedem ikun jista' jinqeda għax le. Jekk hemm bżonn tuhom alternattiva isibu xi post ieħor jixxiftjaw id-dajes għas-sajf u jerġgħu jirtornawhom fix-xitwa. Aħna favur li jibqgħu id-dajes hawn m'għandna xejn, imma rridu daqsxejn parking u l-affarijiet ikunu organizzati. L-aċċess tal-bajja hemmhekk hemm banar tal-konkos li suppost qiegħda żomm il-menqa ilha hemmhekk 5 snin. Inni nikkomplejnja ħadd ma jagħti każ ma nafx għal xiex jiena. Ma nafx għal xiex. L-istess weda saret minn Mario De Marco, iżda sal-lum baqa' ma sar xejn.